kelli 40 sena meta skoprejt, kont ma nafx fejn kien fadal l-indoq, jiġifieri wara 40 sena ma fatwanniex. George Kurmil Puse skopra tard li għandu d-diżlessija. Skoprija li xibnu tan-nofs mar jagħmel it-test u ra li jagħmel ħafna affarijiet bħalu. George għamel it-test ukoll u instab li għandu livell ogħla minn ta' ibnu. Mużikalment ma ffitwatux, anzi ħoss li jenitu fis-sens artistiku li l-ibnu lanqas għaliex apparti li doq gradwat bil-masters bil-Ingilterra. Iżda fil-ħajja ta' kuljum jagħmel affarijiet li huma tipiċi għal min għandu diżlessija. Forsi tista' tinsa ħafna affarijiet warajk. Jinqgħod attent għax nimsa ħafna affarijiet warajja, però fejn jiġu l-kliem tinduna pereżempju jiena nikteb messaġġ fuq il-mobile, niċċekkjah 3 darbiet, nibatu x'innibatu eżatt tinduna li kien hemm 6 żbaljiet mhux iktar. Iċ-chairperson tal-assoċjazzjoni Carmen Muscat qalet li d-diżlessija hija waħda mill-aktar diffikultajiet ta' tagħlim komuni madwar id-dinja li taffettwa mal-10% tal-popolazzjoni dinjija. Qalet iżda li llum it-teknoloġija għenet ħafna. Ma tibqax problema l-spelling għax għandek kif tiċċekkja, tista' tajdlu biex jiktiblek il-kompjuter fi akkomodazzjonijiet pereżempju għall-eżamijiet, min jaqralhom, min jippromtjhom, min qegħdhom f'kamra għall-kwiet. Kif innaqsu l-ansjetà dawn it-tfal se jibrillaw. Temmettajt li d-diżlessija m'għandix tinftiem bħala ostaklu għas-suċċess u ħeġġet lil ġenituri u lil għalliema sabiex malli jindunaw li t-tfal jista' jkollhom id-diżlessija jagħmlu t-test mill-ewwel u jagħtuhom l-għajnuna meħtieġa.